87% tal-akkademiċi li jgħallmu fih dan il-Kulleġġ Malti għall-Arti, ix-Xjenza u t-Teknoloġija jaħsbu li l-MCAST joffri opportunitajiet uniċi għall-karrieri u jirrakkomandawh bħala post fejn wieħed għandu jikkunsidra biex jaħdem. Dan joħroġ minn sarriċ anonimu li wettaq l-MCAST fi żmien il-pandemija biex jifhem aħjar kif qed iħossuhom il-ħaddiema u x'jista' jsir biex jitibu s-servizzi li jingħatawhom. Il-maġġoranza tal-ħaddiema qalu li huma rashom mistrieħa dwar l-impjieg tagħhom u ma jarawx lilhom infushom jitilqu mill-MCAST fil-futur qrib. Il-prinċipal tal-MCAST, il-Professur James Kallija, spjega ma' dan l-istazzjon il-ħsieb wara s-sarriċ bħal dan. X'nistgħu ntejbu f'dal-kulleġġ, kemm nistgħu dal-kulleġġ nagħmluh post tax-xogħol aktar sikur, aktar attraenti u li jagħti sodisfazzjon f'dik li huma karrieri, kemm hekk huma akkademiċi, kemm hekk mhumiex akkademiċi. Aħna l-importanti huwa li naraw l-ħaddiema kuntenti l-MCAST biex l-output tagħhom ikun sodisfaċenti, anzi jkun eċċellenti. Mhumiex biss l-eluf ta' studenti li kull sena jitalmu fl-MCAST li jingħataw għażla wiesa ta' karrieri fih dan il-kulleġġ, imma anki l-akkademiċi u l-ħaddiema jingħataw l-opportunitajiet biex ikomplu javvanzaw fil-karriera tagħhom. Fost dawk li beda mill-lettur u llum qed imexxi istitut fih dan l-MCAST hemm Stephen Samut. Tant kemm aħna kuntenti hawn li nibqgħu naħdmu hawnhekk, nieħdu ħafna opportunitajiet, pereżempju kont lettur. Mbagħad avvanzajt fil-gradi għall-coordinator, deputy director, l-istaff hawnhekk għandhom ħafna opportunitajiet biex jimirħu, ħafna mill-promotions li jsiru huma promotions interni. Anke l-korsijiet li nagħmlu li l-istaff jiddeliverjaw bażikament l-academic staff huma il-persuni li jkunu in touch mal-industrija, in touch mal-istudenti u mal-esperti tagħna li jagħmlu l-korsijiet tagħna karint u importanti għall-industrija. 91% tal-ħaddiema amministrattivi huma kuntenti b'xogħolhom u jissuġġerixxu l-MCAST lil ħaddieħor bħala post fejn għandhom jaħdmu. Id-deputat prinċipal ta' din is-sezzjoni ta' ħaddiema qal li l-kuntentizza tal-ħaddiema tissarraf f'tagħlim aħjar lill-istudenti. Jekk għandna workforce kuntenta, jekk għandna workforce illi tkun issapportjata biex noħolqu l-aħjar ambjent, ħajkun ir-riżultat ħajkun l-aħjar servizz aħjar li ħajjeħdu l-istudenti lura.